Int kont l-eroj tal-familja fuq il-mart kont rebbieħ, imma d-destin il-veru kiefer, il-bot minna mort tistrieħ. Dawn kienu uħud mill-versi li kitbu tlet taħwa ta' Ramiro Mallija, iż-żagħżugħ ta' 19-il sena li miet it-tlieta li għadda wara ħruġ ta' gass minn heater. Ramiro ingħata l-aħħar tislima s-sibtu nofsinhar fil-Knisja Kolleġjata ta' San George Martri f'Ħal-Qormi. Waqt l-omelija, Patri Reno Muscat li kien jaf mill-qrib li Ramiro għal kif iż-żagħżugħ kien bniedem altruist u bieżel. Jiena ir-Ramiro ngħid kien tifel sabiħ fid-diera, sabiħ minn barra, imma ħafna u ħafna isbaħ minn ġewwa. Altruist. Ma qalx jien irbaħt il-battalja. Issa min ikun fl-istess ilma tiegħi jiġġieled waħdu. Le. Dejjem jara x'jivvinta biex jgħin il-munu fil-bżonn. Preżenti għal-funeral kien hemm diversi żgħażagħ li kienu jmorru skola miegħu, oħrajn li kienu jilagħbu l-futbol u partitarji fil-klabb Malti tat-tim tal-Milan li kien iżomm miegħu Ramiro. Fit-tmiem il-funeral, it-tebut inħareġ mill-Knisja bin-noti tal-innu tat-tim tal-Milan fl-isfond. Indaqqet ukoll il-kanzunetta ta' Puttinu Kers, laqda li tant ħadem għaliha f'ħajtu Ramiro, bl-istess mod li jienet lilu fit-tfulitu meta kien marid bil-kanċer.